Identity Malta ħabbret li se tibda tuża makkinarju ġdida l-istampart tal-passaporti dan biex iċ-ċittadini Maltin ikunu aktar siguri meta jaqsmu l-frontieri. Dan l-investimenti tella l-Malta fil-quċċata tal-Unjoni Ewropea ma' pajjiżi bħal Ġermanja u Franza. Il-passaport għandu ċippa li fija tinkludi d-dettalji dwar il-wiċċ u s-swaba taċ-ċittadin. Din it-tranzizzjoni kienet waħda li ma xekklitx ir-ritmu tax-xogħol li twettaq Identity Malta. L-investiment huwa wieħed relattivament sostanzjali ta' madwar 3 miljun euro. L-iktar huwa f'equipment ġdid biex l-printjar tal-passaporti jkun wieħed iktar sikur. U ovvjament meta allura aħna morru fl-ajruporti tad-dinja u nippreżentaw il-passaport Malti huwa wieħed li għamilna ġieħ. Para minn hekk ovvjament qed tinħaffef il-proċess u allura il-ċittadin meta jiġi għandna l-uffiċċji tagħna jaf li ħajkun jista' jinqeda aħjar ukoll. Il-Ministru Owen Bonnicis qal li permezz ta' din it-teknoloġija ġdida il-Gvern qed iserraħ moħħ il-Maltin li jinsabu aktar siguri. Il-Ministru Bonnicis qal li Delaru hija sieħeb kruċjali sabiex is-sistema ta' identità tkun waħda aħjar. L-investiment jinkludi wkoll provvisti ta' passaporti għal 3 snin. Huwa sostna wkoll li permezz ta' teknoloġija passaporti third generation qed tiżdied l-effiċenzja ekonomika f'pajjiżna. Hawnhekk qed ninvestu favur is-sigurtà tal-passaport Malti. Il-passaport mhuwiex biss għodda tal-istat biex jgħid minn huwa Malti minn mhux Malti, imma wkoll għandha valur ekonomiku kbir. Malta hija soċjetà huwa pajjiż li qed jiżviluppa ekonomikament, huwa kruċjali li l-passaport li bih wieħed ikun jista' jgħid li huwa Malti ikun sigur jagħti sirħan il-moħħ kif ukoll ikun effiċjenti b'mod l-ekonomija ta' pajjiż. Ta' pajjiż dat kompleti kbir kompleti fjorixxi. Identity Malta ħloqot ukoll unità ta' customer care sabiex tassisti każijiet individwali u f'każ li jintilef passaport barra minn ġtutna. Il-pass li jmissal Identity Malta huwa li jkun hemm koordinazzjoni aħjar fuq livell Ewropew bejn l-awtoritajiet kollha responsabbli mill-kontroll tal-fruntieri.